Il-Gvern identifika l-art fejn għandhom jinbnew iż-żewġ swali li kienu maħsuba l fuq il-bini tal-emerġenza. Żvela dan is-Segretarju Parlamentari Chris Fearn meta kien qiegħed jieħu sehem fi programm fuq One Radio. Fearn qal li bħalissa qegħdin isiru tħejjiet marbuta mas-sit magħżul fosthom biex titlesta l-applikazzjoni mal-MEPA. Intant kummenti li saru fl-aħħar jiem dwar l-istruttura tal-emerġenza f'Mater Dei komplew għajmu aktar mistoqsijiet. L-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech qal li kien jaf li ma setax isir bini fuq is-saqaf tal-emerġenza fl-isptar, tant li għalhekk il-helipad ma sarx hemm. Iżda jidher li din hija xi ħaġa li baqgħet mistura mill-eks Ministru tas-Saħħa Joe Cassar. Jiġifieri proġett li jinbnew żewġ swali fuq l-emerġenza bdieħ Joe Cassar. U Tonio Fenech li kien Ministru tal-Finanzi dak iż-żmien u li qed jgħid issa kien jaf li ma jistgħux jinbnew. Qasqallu il-sieħbu tal-kabinett. Chris Fearn żied jgħid li minkejja li Tonio Fenech kien jaf bil-problema, xorta waħda ħarġet it-tender biex eventwalment jinbena helipad. Dan kollu seħ fl-istess waqt li Tonio Fenech kien il-Ministru tal-Finanzi. Tul il-programm Chris Fearn irrimarka l-ħidma tal-Gvern biex jonqsu l-listi ta' stennija f'Mater Dei, fost oħrajn tkellem dwar l-operazzjonijiet tal-katarretti. Is-sena l-oħra saru 2000 operazzjoni tal-katarretti. Din is-sena il-pjan tagħna hu illi nżiduhom b'1000, jiġifieri minn 2000 operazzjoni nitilgħu għal 3000. U jidher illi qegħdin on target għax fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena diġà minna 1600 katarretta. Dan ifisser li żmien biex wieħed jistenna għal operazzjoni naqas minn 4 snin għal sena u nofs. Fearn qal li fix-xhur li ġejjin se tkun indirizzata l-lista ta' stennija għall operazzjonijiet tal-irkoppa.